Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Elisio Camilleri. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Atina o Alla li tista' kollox li bil-grazzja tiegħek matul ħajjitna inġibu ruħna kif jixraq fil-festa tal-Għid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li ju Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Luk tal-Ktieb tal-Atti tal-Apposti. Meta tħanna Ruma, Pawlu taw il-permess joqgħod għalih soldat għassa miegħu. Tliet wara huwa laqqa flimkien miegħu il-kapijiet tal-luk u kif kienu miġbura miegħu ħalilhom. L-aħwa għalkemm jien ma għamilt xejn kontra il-poplu jew kontra id-drawwiet ta' missirijietna f'Ġerusalemm tawni priġunier f'idejn ir-Rumani. Dawn sħarġu l-każ tiegħi u riedu jitilkuni għax ma sabu xejn li għalih kienet tisħoqli il-mewt. Imma billi l-lut żammew qiebes jiena kelli nappella għal quddiem Ċesari, mhux għax kelli xi ngħid mal-poplu tiegħi. Għalhekk tlabtkom tiġu biex narakom u nkellimkom, għax jien minħabba t-tama ta' Iżrael ninsab marbut b'din il-katina. Pawlu dam joqgħod hemm għal sentejn sħaħ fid-dar li kien kera. Hemm kien jilqa' il-dawk kollha li kienu jiġu għandu ixandrilhom is-saltna tal-Alla u jallimhom fuq il-mulej Ġesu Kristu bil-kuraġġ u bla tfixkil. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Sam responsabli ngħidu flimkien. Il-mulej idawwar wiċċu lejn minu sewwa. Il-mulej idawwar wiċċu lejn minu sewwa. Il-mulej u fit-tempju mqaddes tiegħu. Il-mulej fis-sema għandu it-tron tiegħu. Għajneħ fuq il-bnedmin jitfa' biex far għajneħ jiflihom flimkien. Il-mulej idawwar wiċċu lejn minu sewwa. Jarbel il-mulej il-ġust u l-ħażin u jobgħod il-min iħobb id-dnewwa għax ġustu il-mulej u jħobb il-ġustizzja. Wiċċu jdawwar lejn minu sewwa flimkien. Il-mulej idawwar wiċċu lejn minu sewwa. Jekk ġobkom intom bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Nibatilkom l-Ispirtu tal-verità jgħid il-mulej iwassalkom għall-verità kollha. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Pietru dar u ra lid-dixxieplu li kien iħobb Ġesu miexi warajju. Dak id-dixxieplu li waqt l-ikla kien mett fuq sider Ġesu u qallu: Mulej, minu li se jitradik? Pietru mela kif ra lil dan qal lil Ġesu: U dan mulej x'se jsir minnu? Ġesu qallu: Inti taf, inti x'inhi affarijiet, jekk jiena rridu jibqa' sa ma niġi jien. Imma int imxi warajja. B'hekk ġriet ix-xlija fost l-aħwa li dak id-dixxieplu ma kienx se jmut. Madana kollu Ġesu ma qalx li ma kienx se jmut, imma biss
jekk irridu jibqa' sa ma niġi, inti x'inhi affarijiet. Dan huwa d-dixxieplu li qiegħed jagħti xhieda għal dawn kollu u l-ktieb hawn il-ħwejjeġ u aħna nafu li x-xhieda tiegħu hija minna. Iżda hemm ukoll bosta ħwejjeġ oħra li jagħmel Ġesu li kieku wieħed kellu jikteb kollox ħaġa b'ħaġa, naħseb li janqas id-dinja stess ma kienet tesaħħhom il-kotba li kienu jinkitbu. Il-kelma tal-Mulej. Il-Vanġelu tal-lum nistgħu ngħidu li huwa l-għeluq tal-Vanġelu ta' Ġwanni qegħdin noqorbu l-aħħar kapitlu. Għandna nistgħu ngħidu huwa maqsum fi tnejn, għandna xi ħaġa bejn ir-relazzjoni ta' Pietru u Ġwanni. U l-oħra imbagħad dwar il-ktieb propju ta' Ġwanni, l-aħħar kelmiet li jiktibhom San Ġwan innifsu. L-ewwel parti għandna din il-mistoqsija ta' Ġesu. Int x'impurtak? Ħafna drabi aħna fil-ħajja tagħna rridu nkunu nafu fuq l-ieħor. Jimportani mill-ieħor x'se jagħmel, x'se jiġri minnu, fejn sejjer. U Ġesu il-Pietru jgħidlu, int x'impurtak, dik mhix biċċa tiegħek. Imma l-biċċa tiegħek x'inhi li int tibqa' miexi warajja. Ħafna drabi x'inhi din, araw hawnhekk Ġesu jirranġa qisu id-direzzjoni ta' Pietru. L-importanti fil-ħajja tiegħi hu li jiena nimxi li ħarsti tkun iffokata fuq Kristu, fuq x'qed jgħidli, fuq x'irid minni, mhux qed jagħmel ieħor. Għax il-fatt il-mument li jiena nitfa' ħarsti fuq l-ieħor, kif jgħid il-Malti biex nissendika, x'ifisser? Li jiena ħarsti m'għadix fuq Kristu. Kemm nitkellmu fuq l-iżbalji tal-oħrajn, fuq l-iżbalji ta' xulxin. Dawk naraw, dawk impaċċu fuqhom, imma kemm aħna lesti li aħna ngħinu lil min qiegħed ibati, lil min qed jitlob lil għajnejna. Xi drabi aħna ndawru wiċċ. It-tieni u l-aħħar punt, dawn il-ħwejjeġ kollha jinkitbu, Ġwanni jagħmilha ċara. Kemm drabi aħna naħsbu għadek is-sejt li jirraġuna li l-Vanġelu huma id-djarju ta' Ġesu. Il-Vanġeli huma ġrajiet mill-ħajja ta' Ġesu interpretati u mejxa u imxandra f'diversi komunitajiet li għalihom inkitbu il-Vanġeli. Per eżempju, il-Vanġelu ta' San Ġwan kien l-aħħar Vanġelu li jinkiteb. U hawnhekk San Ġwan jagħtina stqarrija ċara għalfejn kiteb dawn il-ħwejjeġ. U qed jgħidilna jien għażilt li nikteb dawn il-ħwejjeġ u mhux ħafna oħra li hemm ħafna oħra xtejn. Biex dawn il-ħwejjeġ jgħinulkom temmu fi Krist. Dak huwa l-Vanġelu. Hekk qegħdin fil-velja, il-lejla ikollna l-velja ta' Pentekoste fuq il-Suntier. Frajtu diġà qiegħed isir ix-xogħol ta' siġġijiet fuq il-Suntier. Ejjew inħeġġixkom biex il-lejla li naqdu mal-Isqoftan, is-saċerdot, biex flimkien nitolbu l-qawwa tal-Ispirtu Santu. Għax l-Ispirtu Santu u l-ħidma tiegħu tal-Ispirtu Santu, l-Ispirtu tal-verità, huwa dak li wassalna biex ngħixu il-verità. Il-ġlieda tal-bniedem hija dejjem jew tgħix fil-verità jew tgħix f'gidba. U dan jurjulna sa mill-ewwel paġni tal-Iskrittura. Ftakru fil-Ġenesi.
Eva tiġi tentata mhux li tiekol it-tuffiħa, li ma temmiex twarrab il-kelma ta' Alla. Jiena wieħed niġu tentati kuljum li jinwarbu ma nagħtux widen għall-kelma ta' Ġesu li hija l-kelma tal-verità biex nimxu fuq il-valuri u l-paroli li tippreżentalna d-dinja. U dak kollu li tagħtina d-dinja mhuwa xejn għajr gidba li tfixkel il-bniet. Aħna maħniex tad-dinja, aħna fis-sema pajjiż. Ejjew nitolbu għalhekk il-qawwa tal-Ispirtu biex jiġġeddidna fil-fehma tagħna li nimxu wara Kristu. Ejjew aħna wkoll naqdu ma' Marija, il-mudell tal-Knisja li titlob flimkien mal-Apostli fl-istennija għad-don tal-Ispirtu. Nitolbu ngħidu, ismana mulej għat-talb ta' ommok, ismana mulej għat-talb ta' ommok. Għallu li ġodda li se jitnislu mill-fonti verġinali tal-Mamudija fis-sollennità ta' Eid il-50, nitolbu. Għad-don ta' rikonċiljazzjoni u wislien fil-ħolqien imqaddes bil-preżenza tal-Ispirtu li jagħti l-ħajja. Ismana mulej għat-talb ta' mibnek. Għal-fejqan tal-morda u l-liberazzjoni tal-foqra li fihom ukoll jitlob l-Ispirtu tal-Qdusija nitolbu. Għalina l-kol l-assafa tal-qalb u l-Qdusija permezz tal-qawwa tal-Ispirtu Santu fostna nitolbu. U Alla missier intibat id-don tal-Ispirtu Santu lill-Apostli biex miġburin fiċ-ċenaklu ma' Marija ibnek Ġesu. Għati lilna bl-interċessjoni tal-Verġni Marija li nikkonsagraw lilna nfusna għal qadi tiegħek, inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Mbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Mbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek, frott id-dili għaw xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex l-Ispirtu Santu fil-miġja tiegħu iħejjina s-sagramenti tiegħek għax hu l-maħfra tad-dnubiet kollha bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U wara li qam mill-imwiet, wara lilu nnifsu bid-djar lid-dixxipli tiegħu kollha. U qudiemhom tela' is-sema biex jagħtina sehem fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u mal-qawwiet tas-sema ninsġu l-innu tal-glorja tiegħek u intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ogħla tas-smewijiet.
نبيرك من جاي في سم المولاي وصلنا في العلي تسمويت. قديس تسوي انت مولاي انت لا انت كل قدسية. قدس عليك نطلبوك داون لوفرتي بالبركة الاسبيرتو تيك باش يصيروا علينا الجسم والدم تسيدنا جيسو كريستو. لمتى كين سيناتا بشم الراي خباتي هال خبز رد الخير أسم تال الدشيبل تيو وقال خودوا وكولوا الكل من دان أجدان وجسمي ليناتا عليكم. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarad dil-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u bixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li xirrit għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej inħabru l-mew tijek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmien tijek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalek aħna namlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għalli xoġbok til-qana għawn qoddimek biex naqduk. Mitċo kontanna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Leon 14 mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tijak il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mednu, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tijek inħallilkom isliem natikom isliem tijaj la tħarix lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek, għatija slim u laqda li jintrit fija, intli tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħinna għalina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
isem qadis tiegħek. Alleluja, alleluja. Inti laqti sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan qawwi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek l-isem qadis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġdida. Qaddis, qawwi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek l-isem qadis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, tħares lejna bħarsa kollha ħniena. Kollok tieba, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek l-isem qadis tiegħek. Alleluja, nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulejjati widenat talb tagħna biex kif aħna għaddejna mir-rit tal-patt il-qadima s-sagramenti tal-patt il-ġdid, hekk ukoll nwarbu l-ħajja l-qadima tagħna u niġġeddu bit-tqaddis ta' ruħna bi Kristu Siedna. Fakkarkom kif diġà għedtilkom fil-velja ta' Pentekoste l-lejla fuq is-Santwarju ta' Pinu li tibda fit-8. Minħabba fek ma jkunx hawn qudiesa il-lejla fis-6:30 fis-Santwarju. Il-qudiesa tkun dejjem tal-velja. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.
il-maqdis ta' Milu, il-firxet